Bil-proposti tiegħu il-Partit Nazzjonalista mar fleru tal-isfidi li jeżistu għal settur importanti u delikat bħas-saħħa mentali għax jemmel li dan jista' jittieb biss jekk inħarsu lejh b'mod ħolistiku. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta mexxa delegazzjoni tal-partit flaqa ma' delegazzjoni tal-Fondazzjoni Richmond immexxija mill-kap eżekuttiv Stefania Dimexant. Irridu li s-saħħa mentali mhux ngħidu rridu ntuha priorità. Ma rridu nibdew inħarsu lejha bħala tassew xi ħaġa li hija parti essenzjali, mhux biss parti mis-saħħa ta' kull individwu. U allura meta aħna qegħdin ngħidu illi nagħlqu l-Isptar Monte Carmeli ħalli naħħu l-istigma ta' dik l-isptar u niftħu sptar ħdejn Mater Dei, qegħdin ngħidu da biex intejbu s-servizz, però mhux qegħdin ngħidu hekk biss. Qegħdin ngħidu rridu nibdew nifhmu illi s-saħħa mentali teffettwa lil kulħadd potenzjalment. Bernard Grech faħħar l-impenn tal-Fondazzjoni Richmond li qal li tispira fiduċja u tagħmel ħafna ġid. Fil-fatt u anke ringrazzja lill-membri preżenti għar-reazzjonijiet pożittivi li għaddew għall-proposti tal-Partit Nazzjonalista f'dan is-settur. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla li gvern ġdid imexxi minnu għandu l-intenzjoni li jagħmel il-ġid iżda wkoll jagħti l-opportunità lill-stakeholders kollha fil-qasam tas-saħħa mentali biex jagħmlu aktar ġid. Dawn it-tip ta' NGOs, Richmond Foundation waħda minnhom, jagħmlu xogħol indispensabbli f'din is-soċjetà, fil-komunità tagħna, is-servizzi tagħhom jgħinu ħafna hemm bżonn imbagħad is-sostenn finanzjarju u politiku kontinwu biex mhux biss ngħidu li dan huwa settur importanti, imma fil-prattika ikun hemm ir-rieda politika li dak li ngħidu nwettquh. U Partit Nazzjonalista mexxi minni, Gvern Nazzjonalista mexxi minni se jkun qiegħed iwettaq din il-weda importanti. Minnaħa tagħha Stefania Dimexant qalet li hu importanti li l-partiti politiċi jinkludu lill-organizzazzjonijiet bħal Richmond fit-tħejjija tal-politika tagħhom, dan fil-waqt li apprezzat l-importanza li qed tingħata lil dan is-settur. Huwa importanti ħafna illi s-saħħa mentali tingħata l-importanza li jistħoqilha meta qegħdin infasslu politika ta' kull tip. U aħna bħala fondazzjoni miftuħin u napprezzaw illi niġu konsultati biex aħna nagħtu l-kontribut mill-esperjenza tagħna ta' 28 sena dwar kif is-saħħa mentali tista' tingħata dejjem aktar importanza u tista' iktar tiġi xprunata biex ikollna s-servizzi il-prevenzjoni u l-protezzjoni ta' saħħa mentali tal-poplu tagħna. Il-kap eżekuttiv ta' Richmond qalet li s-saħħa mentali għandha tkun ikkunsidrata fid-deċiżjonijiet politiċi bħalma jkunu kkunsidrati s-saħħa fiżika u oħrajn ta' kull persuna. Dan fil-waqt li tajjeb inġibu qudiem għajnejna kif il-isfidi tal-ħajja jikkundizzjonaw is-saħħa mentali ta' dak li jkun bħal formazzjoni tal-familja, l-impjieg, violenza domestika u oħrajn. Mingħajr saħħa mentali ma jistax ikollna nies b'saħħithom, ma jistax ikollna ekonomija b'saħħitha, ma jistax ikollna pajjiż fejn in-nies jgħixu kwalità ta' ħajja tajba. U għal daqstant aħna napprezzaw dawn il-laqat ta' konsultazzjoni fejn nistgħu wkoll nagħtu l-kontribut tagħna biex dali pjanar fis-saħħa mentali ikun dejjem jista' jsir b'mod aħjar. Matul il-laqa l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kien akkumpanjat mill-kelliem għas-saħħa Stephen Spiteri u mill-kandidat għall-elezzjoni ġenerali li ġejja Julie Zara.